Mikkejja li għaddew erba' xhur dawk l-ommijiet kollha li applikaw għall-ġimgħtejn estensjoni leave tal-maternità mill-ewwel ta' Jannar li għadda għadhom ma tħallsux. Jikkonferma dan is-Service Speak li huwa numru bl-aħlas fejn iċċempel biex tikseb informazzjoni dwar suġġetti relatati ma' politika soċjali. Għadhom ma bdewx inħadmu mid-dipartiment għax għadhom din jaħdmu fuq is-sistema. Il-ġimgħa 29 ta' Diċembru, il-Gvern ippubblika l-avviż legali biex jestendi l-leave tal-maternità b'erba' ġimgħat. Ġimgħatejn minn dawn l-erba' ġimgħat iddaħlu din is-sena, filwaqt li l-bqija ser jiddaħlu is-sena d-dieħla. Iżda s'issa l-leave żdied fit-teorija għaliex il-ħlas li kellu joħroġ minant il-Gvern baqa' ma sarx. Ma tagħmilx data x'għad qegħdin jaħdmu fuq is-sistema biex kont tista' jinħarġu l-pagamenti. Qed jaċċettaw l-applications imma l-pagamenti għadhom ma ħarġu ta' ħadd. Minn applikati s'għadhom ħadd ma ħa pagament. Il-ġenituri li tkellmu magħna qalu li dawn il-flus huma bżonn jużi meta tqis il-piżijiet finanzjarji li jkunu għaddejjin minnhom. Il-ħlas għal dawn il-ġimgħatejn ilaħħaq il-160 euro.